F'nofsija iħambaq kontra l-gvern u kontra kull suċċess miksub mill-poplu Malti wawċi, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia semma kif il-gvern ma joħloqx ġid. L-għada li żewġ aġenziji internazzjonali ta' kreditu DBRS u Moody taw ċertifikat ta' eċċellenza għall-ekonomija Maltija, Delia qal hekk quddiem il-partitarji tiegħu. Huma żbaljati ċ-ċifri u l-figuri. Delia kompla fejn ħalla qabel jiġifieri attakka l-investiment fis-settur tas-saħħa tal-kumpanija rinomata Amerikana Stewart Healthcare. Dan in-negozju maħmuġ. Qabel il-Kap tkellem il-wib tiegħu Robert Kutajjar li għamel din id-dikjarazzjoni. Aħna l-Partit kontra kull forma ta' violenza domestika. Tiġi minn fejn tiġi. Da mhux qed ngħidu jien imma għadnieh fil-Parlament. Dikjarazzjoni mill-aktar surreali hekk kif id-deputat Edwin Vassallo ivvota kontra liġi li għandha tiddefendi l-interessi ta' dawk vulnerabbli minħabba l-vjolenza domestika. Iżda id-deputat nazzjonalista Mellieħi ma waqafx hemm. Huwa kompla fuq dak li qal Djone Borġ fuq Radio Malta l-jum ta' qabel u f'botta ċara reġa' sabbat il-bib f'wiċċ il-Kunsillier Xarlo Kassar li rreżenja mill-Partit Nazzjonalista. Għandna nkunu kapaċi li naħdmu bħala tim, mawx post le f'dan il-partit. Sa dan it-tant fl-istess ġimgħa li Kumitat tal-Parlament Ewropew qal li baqa' impressjonat bil-ħidma li saret brabta mal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura, is-Sindku u l-Viċi Sindku tal-Belt qalu li l-Gvern ma xejn bris dan l-avveniment. Fil-fatt tal-Viċi Sindku Belti jeżistu biss żewġ persuni li tefagħhom f'keffa waħda. Ġuni biss żewġ personalitajiet kbar li naqxu isimhom bil-kbir fl-istorja tal-Belt. Jean de Vallet u Lawrence Gonzi.